Il-Prim Ministru Joseph Muscat jibqa' jaħrab domandi dwar meta se jitlaq mill-kariga tiegħu kif it-tlieta kien affaċċjat bid-domandi tal-ġurnalisti fit-tmiem laqgħa tal-kabinett. Jirrafferm li ħatkun qed titlaq qabel l-elezzjoni li jmiss jew forsi kien hemm xi bidla fil-ħsieb tiegħek? Ma qed ngħid xejn ħlief illi ħanku qiegħed naħdem fuq il-budget u ħanibqa' wara l-budget kif dak li Ministru jidher imma qabel kont ċar ħafna fuq dil ħaġa, fil-fatt kontatta wara l-elezzjoni, kontatt m'għandix ħsieb li nikkontesta l-elezzjoni li jmiss. Fuq di qed insaqsik, issa biddilt il-ħsieb? jien dejjem ċar ħafna u nerġa' ngħidlek il-budget ħajsir u ħankun qiegħed hawnhekk qabel il-budget u wara l-budget. Il-Prim Ministru l żmien twil jgħid li mhux se jibqa' f'Kastilja għal aktar minn żewġ leġislaturi. Fil-fatt il-ħadd li għadda Joseph Muscat irrefera biss għal fatt li mhux se jitlaq wara l-budget, jiġifieri x-xahar id-dieħel. Iżda se jagħmel mal-bidu tas-sena l-ġdida ma qalx tant illi sħabu tal-kabinett għaddejjin bġirja sfrenata biex jimbuttaw il-qudiem il-kandidati favoriti tagħhom. Wara il-laqa Muscat kien mistoqsu wkoll rigward l-inkjesta dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, iżda hu baqa' ma taleb datata meta din se tibda, l-istess kif għamel ftit tal-jiem ilu il-Ministru Carmelo Abela. Intant, waqt il-laqa tal-kabinett, il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna għalkemm ma żvela xejn mill-budget wera biċ-ċar li se jkun qed jissikka iċ-ċintorin.